Wara jiem mingħajr definizzjoni ta' x'inhu eżatt il-fair value li referali il-Prim Ministru brabta ma' deals ta' Vainton Stewart, il-Ministru Miriam Dalli f'kummenti lil Net News qalet li dan il-fair value relatat ma' servizzi mediċi li dawn suppostawna. Dan minkejja li l-poplu kien imwiegħed tliet sptarijiet u mhux servizzi mediċi biss. Il-flus li jingħataw lil Stewart huma għal servizzi li huma min-naħa tagħhom taw. U li dawk is-servizzi huma skont il-prezz tas-suq, fair value. U għalhekk li qegħdin ngħidu. Konna mwedin sptar fawdex u renovation caring rekku San Luqa mhux servizzi. Forsi tajjeb wieħed jara wkoll il-kuntratt li kien sar ma' Stewart fejn inti għandek il-parti tas-servizzi u hemmhekk fejn qegħdin nitkellmu dwar servizzi fejn il-gvern kellu ħallas il-flus għas-servizzi li tagħti Stewart. Intant Net News taqsel il-Ministru Miriam Dalli dwar il-proġett tal-White Rocks u għalfejn dan il-proġett ma semma fl-ebda ħin waqt il-preżentazzjoni tal-budget mill-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana. Dwar il-proġett tal-White Rocks, għalfejn ma kienx msemmi fil-budget u semma wara u kemm hemm flus votati għal dan il-proġett. Id-diskors tal-budget tal-Ministru għall-Finanzi ma jidħolx fuq kull miżura li mbagħad dan il-gvern ikun qed jaħdem fiha. U fil-waqt li normalment il-gvern ta' Bela jiftaħar bil-miljuni li jkun se jinvesti fil-proġetti, il-Ministru Dalli ma kienx taf tgħidilna kemm se jkun jiswa dan il-proġett dejjem jekk isir. Taf kemm hemm flus għal dan il-proġett. Ovvjament dan huwa proċess li dan il-gvern la darba tal-impenn tiegħu ser ikun jgħid jinvesti il-flus għalihom. Turija ċara li dan huwa proġett li Roberta Bela qabad u ħabbar mingħajr pjanu konsultazzjoni biex jipprova jiġbor ġieħu f'dan is-settur u jnesti l-isfreġju ambjentali tal-aħħar snin.